Flaqa mitluba mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech mal-Union li tirrappreżenta lill-Pulizija, l-MPU, ġew diskussi diversi temi li jolqtu direttament lill-uffiċjali tal-korp. Waħda mit-temi prinċipali kienet id-demoralizzazzjoni li hemm bħalissa fil-korp wara li Darren De Bono tneħħietlu l-pina ta' attentat taqtil fuq żewġ membri tal-korp fl-2010. Bernard Grech, akkumpanjat mid-deputat Beppe Fenekadami u mill-kandidat għall-elezzjoni ġenerali lil miss Ivan Castillo, qal li l-Partit Nazzjonalista qed isegwi mill-qrib l-iżviluppi brabta ma' dan il-każ fil-waqt li qed jistenna biex jara jekk kienx hemm raġuni valida wara dan il-patteġġament. Madankollu tenna l-ħtieġa li nipproteġu lil membri tal-korp li ta' kuljum joħorġu għal ħidma favur is-sigurtà taċ-ċittadin Malti. Il-Pulizija huwa bniedem bħalna huwa ċittadin Malti li qiegħed hemmhekk ukoll biex jaħdem, però wkoll irridu nieħdu ħsieb bla dubju fil-waqt li qed jaqdi l-Repubblika ta' pajjiżna u l-poplu tagħha jrid ukoll nieħdu ħsieb l-inkomunità tiegħu għaliex huwa importanti li jkun mhux biss sejf imma jħossu wkoll sejf kull darba li joħroġ għax-xogħol. Minnaħa tiegħu il-President tal-Malta Police Union Alexander Xkembri ikkonferma dan is-sentiment ta' apatija u demoralizzazzjoni li ħakem lil ħafna membri tal-korp u qal li dan jorbot ħafna ma' nuqqas ta' konsultazzjoni min-naħa tal-awtoritajiet mal-korp. Xkembri spjega kif korrispondenza mibgħuta lill-Ministru mill-Union tibqa' lanqas biss imwieġba fil-waqt li t-tibdil li qed isir iddeskrivih fil-biċċa l-kbira tiegħu bħala eżerċizzju ta' PR biex timbena immaġni tal-korp waqt li l-pulizija fuq il-land tax-xogħol mhux qed jibbenefikaw minn kundizzjonijiet aħjar jew motivazzjoni akbar. Alexander Xkembri kien akkumpanjat minn Neville Merċieqa, Segretarju Ġenerali tal-MPU, u Marion Healey, Viċi President tal-Union. Healey minnaħa tiegħu tkellem ma' Net News dwar is-sentiment li hemm bħalissa fost il-membri tal-Union. Naħseb illi kienet xi ħaġa li kienet insult għall-pulizija. Għalina li aħna nilbsu dik l-uniformi u dawk il-pulizija li kienu hemmhekk preżenti għalina ifisser dik is-sentenza tfisser li x-xogħol tal-pulizija mhuwiex apprezzat. U m'hemmx awareness tal-periklu illi jista' jkollu x-xogħol tal-pulizija. Fit-tmiem il-laqgħa Bernard Grech tenna l-impenn tal-Partit Nazzjonalista li jibqa' jistinka biex il-membri tal-korp jingħataw kundizzjonijiet xierqa u ambjent li jimmotivhom dejjem aktar fuq xogħolhom.